Il-ġlieda kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali hija r-responsabilità ta' kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. F'Mejju li għadda l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal illi sal-aħħar tal-2009 61,280 persuna li jammontaw għal 15% tal-Maltin kienu qegħdin jgħixu f'riskju ta' faqar. Iżda statistika li ngħatat lil One News mill-Kummissjoni Ewropea turi s-sitwazzjoni iktar inkwetanti. Sal-aħħar tal-2009 in-numru ta' persuni li kienu qegħdin jgħixu f'riskju ta' faqar huwa ta' 82,000 li jfisser 20% tal-popolazzjoni, differenza ta' 20,720 persuna minn dik ippreżentata mill-NSO. Fl-aħħar jiem fil-belt ta' Cracovia fil-Polonja ittellet l-ewwel konvenzjoni annwali kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali. L-Ewropa hija waħda mir-reġjuni l-iktar sinjuri fid-dinja iżda minkejja dan aktar minn 80 miljun persuna jinsabu jgħixu fil-faqar jew inkella jinsabu esklużi mis-soċjetà. Għal dan il-għan il-Kummissjoni Ewropea poġġiet fuq net tal-aġenda tagħha li toħroġ mill-faqar 20 miljun ruħ sas-sena 2020. Iżda din iċ-ċifra li għall-Kummissjoni Ewropea hija waħda realistika kemm tista' tintlaħaq sas-sena 2020. U Malta x'inhuma l-miri tagħha minn hawn u 9 snin oħra. Tkellimna mal-Kummissarju Laszlo Andor dwar il-miri tal-pajjiżi Ewropew. I think the ambition is there, but everybody has been very cautious to promise only what is absolutely realistic. Now, I think the potential is there for more. Malta kommettit ruħha mal-Kummissjoni Ewropea illi sas-sena 2020 toħroġ mill-faqar 6,560 persuna. Laszlo Andor ifisser din il-mira bħala il-minimu aċċettabbli. In your opinion, by 2020, 20 million people will be out of poverty. We say this is the minimum. We should evaluate the developments of the first years at midterm. Ir-riżultati tal-ewwel konvenzjoni annwali dwar il-faqar se jiġu ppreżentati fi Brussell waqt il-laqgħa tal-Ministri tax-Xogħol u Affarijiet Soċjali fl-ewwel ta' Diċembru li ġej.